Aktar minn 40 minuta diskors u ebda kelma dwar il-fatt li l-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri kienu kundannati mill-Kummissarju tal-Standards dwar l-iskandlu ta' Amanda Muscat. Il-ħadd filgħodu l-mexxej Laburista Roberta Bela naqas milli indirizza l-kollox l-aħħar del illi nxteħed fuq il-kabinett tiegħu matul diskors il-indirizza fiċ-ċentru Laburista fl-Imsida diskors mifni negattività u attakki partiġani. Għalaw l-aħħar jiem kienu diversi laqdiet NGOs, imsieħba soċjali, ġurnalisti flimkien ukoll mal-Partit Nazzjonalista illi appellaw lill-Prim Ministru biex iwettaq dak li hu ġustu mistenni minnu, ċoe li hu passi disciplinarji fil-konfront tal-Ministri. Iżda minflok spiċċa jaċċetta l-apoloġiji sfurzati minn fuq Facebook. U wara dan kollu, wara illi Roberta Bela għadu joħroġ u għal-ħbieb li għandu fil-kabinett, irid illi il-poplu jemmen illi taħtu l-gvern qed jimxi b'governanza tajba. Fejn hemm episodji ta' governanza li għandhom jiġu indirizzati, se jiġu indirizzati. Nemnu favur il-governanza tajba u tajna proviċari ta' kemm nemnu fil-governanza tajba. Anzi, ngħid għamilna rivoluzzjoni f'dan il-pajjiż. U għall-attakki partiġani kontinwi kemm fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll fil-konfront tal-Kamra tal-Aħbarijiet tan-Net, Bela oġbu jattakka lil ġurnalisti ta' Net News għaliex kien mistoqsi biex jippreżenta l-istudju illi bih iddeċieda li waqqaf lil barranin ġejjin minn pajjiżi terzi milli jaħdmu bħala xufiera ta' deliveries u tal-cabs. Sallum għadna mingħajr studju, sallum pajjiżna għadu ma jafx għalfejn Roberta Bela waqqaf ħaddiema minn settur u mhux minn ieħor. Dan fil-waqt illi fi kliem sempliċi l-familji Maltin u Awċin għandhom jikkonslaw li anke f'pajjiżi oħrajn hemm traffiku fil-waqt illi ammetta illi din se tibqa' sfida. Għandek realtajiet u sfidi ta' traffiku. Mela m'għandniex kif għandu kull pajjiż ieħor. Issa sibna soluzzjonijiet? Le. U traffiku se jibqa' sfida. Intant, matul id-diskors fost oħrajn tkellem dwar iż-żieda fil-pagi tal-edukaturi, madrakollu sfortunatament injora kompletament l-appelli tal-letturi fil-kulleġġ tal-Emkast illi sallum għadhom għaddejjin bid-direttivi għad-detriment tal-letturi infushom flimkien ukoll mal-istudenti.